fihom sens ta' ritmu li rari ħafna fil-poeżija Maltija. X'jiġralek ma? Għaliex ma tridx illejla tilgħab miegħi? U lanqas min tħallini nersaq lejk. X'jiġralek ma? Għajnejk qegħdin jiħmaru u dmuħ qiegħed iqattar ma' ħaddejk. Mama, għaliex illejla ma tridx tkellimni xejn? U bqajt hemmhekk fit-tieqa tistenna l-ħin għaddej. Is-soltu tgħid istorja li ma jkun jafa ħadd u tant tkun storja twila li ma tispiċċa qatt. Mama, is-soltu mhux bħallum. Is-soltu żżommni f'ħoġrok bla ma tħallini nqum. Is-soltu kull ġurnata kif tgħid int stess ittir. Il-lejla m'hemmx li jidlam u m'hemmx li l-ħin isir. Il-lejla ma, x'jiġralek? Il-lejla ma nafekx. Qed nibża li se nfittxek u nibqa' ma nsibekx. X'jiġralek ma? Jien naħseb li hemm f'qalbek xi storja twila li ma tgħidilix, bħal dawk li jien stess irrakkontajtli kif rajtni nibki u għedt li ma nibkix. Għalija ħafna mill-poeżiji ta' Oliver jistgħu jinġabru f'żewġ kategoriji. Hemm il-poeżiji l-irqaq u l-poeżiji l-ħoxnin. Il-poeżiji l-irqaq huma ħafna drabi miktubin bil-vers tas-seba' u l-poeżiji l-ħoxnin huma ħafna drabi bl-endekasillabu bil-vers tal-11. U għalkemm hemm ħafna komuni fit-tematika, fl-għażla tal-kelma, hemm xi differenzi importanti jidhirli li tal-endekasillabu il-ħoxnin hemm ngħidu aħna iktar kliem mir-romanz pereżempju li ma tantx insibuh fil-poeżiji l-irqaq biex ngħid hekk. Għażilt poeżija bil-vers tas-seba' għax jolqotni l-istil mexxej kważi jiżolqu fihom sens ta' ritmu li rari ħafna fil-poeżija Maltija. U l-poeżiji li fihom Oliver jerġa' jsir tifel u jindirizza lil-ommu jolqtuni b'mod partikolari. Għalija huma eżempju tas-seħer tal-kelma ta' ftit kliem imqieħ dejn xulxin, kliem sempliċi tant, però li jaqta' fil-għamel ħaj u li jħalli emozzjoni kbira, kliem li anqal.